Skużani ktibtlek fit-tul, ma kellix ċans niktiblek fil-qosor. U kien isellimela waqt li jkun qed jippassiġġa. Iktar minn hekk, kien ħobb jintefa' taħt xi siġra u jammira l-weraq jibdel il-kuluri. Dan kien Luptu. Wieħed partikolari favorit ħafna tiegħi u dan huwa sħab. F'dak ktieb jiena nitkellem dwar l-adolescenza, mod speċjal dwar l-imħabba fi żmien tal-adolescenza. Illum ħad prova biex ngħidlek u naħseb kieku kelli nażel fil-fatt nażel Castillo ktib speċjali ta' issin li ftit li ktibtu ilu li ġie ppubblikat mill-2018 u baqa' l-qalb. Huwa ktib li l-iktar Meta suppost ibeżza kien jispiċċa idaħħaq. U meta suppost jgħin kien jispiċċa itellef. Ma kienx jiġib waħda tajba. Minflok jipprova jagħmel minn kollox biex ma jagħtix flajn iktar jara x'se jaqla. U mbagħad mhux ovvja li jkun hemm min jgħajjat. Fatat! Mill-qrib f'nadija l-tradizzjonijiet tagħhom. Allura meta Chris Gruppett talabna biex naqilbu il-Enclurigjul għal-Malti, ftaftu. U x'inhu da il-miliet imħawwad dal-ktieb, il-miliet imħawwad. Huwa ktieb speċjali, huwa ktieb uniku. It's a work of love.